L-istħarriġ Social Media Usage Trends li sar mill-Malta Chamber f'kollaborazzjoni mal-Misko fi frar ta' din is-sena sab li 96% tal-Maltin u l-Awċin tal-anqas darba f'ġurnata jużaw l-internet, filwaqt li 87% ta' dawk li wieġbu qalu li tal-anqas darba fil-ġurnata jużaw xi pjattaforma ta' midja soċjali. Iktar minn qatt qabel it-televiżjoni wera li qed jitlef l-interess ta' dawk iżgħar fl-età. Bl-użu tal-internet u tal-midja soċjali qed jiġbdu lejhom iktar persuni. Dan apparti l-interess fl-aħbarijiet tradizzjonali u l-blogs naqsew. Minn dan l-istħarriġ ħareġ kif WhatsApp baqa' fost l-aktar pjattaformi popolari fost il-Maltin skont 99% ta' dawk li wieġbu s-survey. Warajh hemm Facebook, YouTube u Messenger li żammew percentat simili għall-istħarriġ li sar is-sena l-oħra. Minnaħa l-oħra l-użu ta' Twitter fost il-Maltin baqa' pjuttost baxx. Fejn jidħlu l-influencers, 70% tan-nisa qed isegwu x'qed jagħmlu l-influencers fuq il-pjattaformi tagħhom, speċjalment Instagram, bi 30% biss tal-irġiel li jsegwhom. L-istħarriġ wera wkoll li 3/4 tan-nies li jużaw il-midja soċjali għażlu li jsegwu reklami ta' prodotti jew servizzi. Bi 43% ta' dawk li għandhom smartphone użaw apps għad-deliveries tal-ikel u nataw ukoll żieda fl-użu ta' apps li joffru mappa biex jigwidawk kif tmur minn post tal-ieħor. Dan apparti li iktar nies mhux biss qed jużaw pjattaformi online waqt il-ħin liberu tagħhom iżda anke biex iħallsu kontijiet u pagamenti oħra minflok jibgħatu ittri jew imorru personalment huma biex jagħmlu dan. Is-survey juri wkoll li x-xiri online huwa l-iktar popolari fost dawk ta' età bejn il-25 u l-34 sena.